L-għodwa tajba. Illum 8 ta' Settembru solennità ta' twelid tal-Imqazza Verġni Marija. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella tal-Vittorja f'Birkirkara. Imexxi l-quddiesa Dun Jimmy Bonnici, ir-rettur tas-Seminarju tal-Arċisqof. Niċċelebraw bil-ferħ it-twelid tal-Verġni Mqazza Marija li minna twieled Kristu Alla tagħna ix-Xemx tal-Ġustizzja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal l-Missier, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Kiltqajna flimkien biex niċċelebraw din is-solennità tat-twelid tal-Verġni Marija, okkażjoni biex nagħtuha ġieħ għaliex permezz tagħha mbagħad twieled Ġesu s-Salvatur tagħna. Permezz tat-talb tagħha anke proteġġiet il-pajjiżna ħadet ħsiebna jew nitolbu f'dil quddiesa nirringrazzjaw lil Alla għall-fedeltà tiegħu, imma wkoll nitolbu għal pajjiżna għal kull persuna li toqgħod hawnhekk biex il-Mulej jagħtina l-ħajja tiegħu. Ħuti biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u jew narfu kemm kbira l-ħnina tal-Alla u nitolbuh maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nfaħru lil Alla flimkien. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja l-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-ola Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek Mulej id-don tal-grazzja tas-sema u kattar is-slim tiegħek fuqna, miġburin għal festa ta' twelid tal-Verġni Marija li ġibet lill-ibnek fid-dinja bħala bniedem u hekk infetħet għalina it-triq tas-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu
Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Mikaea. Dan jgħid il-mulej, int Betlehem Efrata, ċkejkna biex tkun fost il-familji ta' Ġuda. Minnek qed joħroġ li dak li jkun ħakem f'Iżrael. U għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa ma teħles dik li jiblu ġieħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija ta' ħutu jerġgħu lura f'ostuliet Iżrael u joqgħod jera l-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej fis-seb tal-isem il-mulej Alla tiegħu u huma jagħmlu għax issa tkun kbira setatu sa trufijiet tal-art u dan ikun islim. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Najdu flimkien, tifraħ fer kbir fil-mulej. Nifraħ fer kbir fil-mulej. Jien fit-tieba tiegħek mulej jittamajt. Tifraħ qalbi fis-salvazzjoni tiegħek. Flimkien, nifraħ fer kbir fil-mulej. Nanni lil-mulej għax għamil l-ġid. Nanni lill-isem tal-mulej il-oli. Flimkien, nifraħ fer kbir fil-mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl ir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li Alla ma' dawk li jħobbuh, ma' dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu, f'kollox jaħdem it-tfit għal-ġid tagħhom, għax lil dawk li hu għarafhom mill-bidu ippredistinhom ukoll biex jieħu s-sura fuq ġbija ta' ibnu, ħallek dak li jkun il-kbir fost ħafna aħwa lil dawk li predistinhom sejħilhom ukoll u lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll, lil dawk li ġustifikhom iglorifikhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Verġni Marija, li tassew jistħoqlok kull tifħil, minnek twilet Kristu Alla tagħna ix-xems tal-ġustizzja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel il-Iżak, Iżak nissel il-Ġakob, Ġakob nissel il-Ġuda u l-Ħutu, Ġuda nissel il-Aram, Aram nissel il-Aminadab, Aminadab nissem il-Naħson, Naħson nissel il-Salmon, Salmon nissel il-Boz minn Rahab, Boz nissel il-Obed minn Rut, Obed nissel il-Ġesse, Ġesse nissel l-Sultan David, David nissel il-Salamun mill-mara ta' Urija, Salamun nissel il-Roboam, Roboam nissel l-Abija, Abija nissel il-Lasa, Asa nissel il-Ġosafat, Ġosafat nissel il-Ġoram, Ġoram nissel il-Uzzija, Uzzija nissel il-Ġoatam, Ġoatam nissel il-Laħas, Aħas nissel il-Heżekija, Heżekija nissel il-Manasse,
Ma Nasse nissel il-Amon, Amon nissel il-Ġozija, Ġozija nissel il-Ġekonija u l-Ħutu. Kien żmien l-eżilju f'Babel. Wara l-eżilju f'Babel, Ġekonija nissel il-Salatiel, Salatiel nissel il-Zorobabel, Zorobabel nissel il-Abihud, Abihud nissel il-Eljakim, Eljakim nissel il-Lazor, Azor nissel il-Sadok, Sadok nissel il-Akim, Akim nissel l-Elihud, Elihud nissel il-Elazar, Elazar nissel il-Mattan, Mattan nissel il-Ġakob, Ġakob nissel il-Ġuzeppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twilet Ġesu li sejħulu Kristu. It-tnissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuzeppi qabel ma marru joqogħdu flimkien ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuzeppi li kien raġel ġustu li ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel frasu li jibata bil-moħbi tan-nies. Wara li qataħħa li jagħmel hekk, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuzeppi bin David, la tibżax tilqa' għandek lil Marija b'martek, għax dak li tnissel fija ġib il-ħidma tal-Ispirtu Santu. Hi kollha iben u inti semmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Dan kollu ġara biex isseħħ li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: ara x-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel, li bil-sinna jfisser Alla magħna. Il-kelma tal-mulej. F'din is-solennità tat-twelid tal-Verġni Marija, Alla jsejħilna biex napprezzaw. Napprezzaw l-ewwel nett li għandna twelid, għandna twelid ta' tarbija ġdida li ngħatat isem li baqa' jissemma u tant nies jissemmew għalija l-isem hekk Marija. Napprezzaw il-kelma ċokon, hekk diġà fl-ewwel qari Mikejja jitkellem fuq Betlem ċkejkna, sejħilha Betlem Efrata ċkejkna. Hekk il-persuna ta' Marija ċokon imma wkoll marbuta mat-twelid li seħħ fiċ-ċokon ġewwa Betlem. U għandna wkoll dawn il-diversi ismijiet, din l-istorja twila ta' ismijiet li fija jidħol Alla fl-istorja tagħna. Ekku xtaqt li llum napprezzaw dawn it-tliet kelmiet kemm għandhom xejdunna fuq Marija ma wkoll x'għandhom xejdunna hekk għalina li qegħdin niċċelebraw, li aħna qegħdin nitolbu, li aħna qegħdin miġburin quddiem Alla. L-ewwel nett it-twelid, hekk kull twelid ifisser ħajja. Hekk ħajja li hija prezzjuża, għażiża. Hekk dal-aħħar kont f'eremitaġġ u l-patri li kien jgħix hemmhekk jħobb juża din il-frażi: kemm hu tajjeb, kemm hija xi ħaġa tajba li inti teżisti. Kemm hija xi ħaġa tajba li inti teżisti. Hekk illum bħala komunità nisranija qed ngħidu lil Marija kemm hi xi ħaġa sabiħa, xi grazzja għandna li inti Marija, li inti ingħatajtilna permezz ta' Ġesu hekk bħala omna, li inti oħtna, li inti l-eżempju tagħna, li inti tant samt magħna lil Ġesu. Kemm hija xi ħaġa sabiħa li inti teżisti. U bħalma niċċelebraw lelu is-snin mhux hekk li aħna nagħmlu festa kull meta membru tal-familja jew xi ħbieb ikollhom jiċċelebraw eluq snинhom niċċelebraw flimkien. U aħna qegħdin nifirħu bil-fatt li Alla tagħna lil Marija. Ma b'tant pjan sabiħ, tant ħsieb ta' Alla. Diġà il-ktieb tal-Ġenesi jitkellem fuq din il-mara li mbagħad permezz tagħha jingħatanna Ġesu ħalli aħna jista' jkollna l-fidwa. Hekk għalhekk hija mara speċjali għalina l-insara. Għaliex tatna lil Ġesu. Mija okkażjoni wkoll biex nifirħu bil-ħajja tagħna. Hekk Marija wkoll tħares lejk inti min inti u x'inhu l-isem tiegħek u tgħidlek kemm hu sew li inti teżisti. Hekk ejjew nilqgħu dan id-don kbir li nirrealizza
li jien qudiem Alla għażiż ħafna, għażiża ħafna. Jien ma ġejtx fid-dinja għal xejn, mhux bla doċċ. Jaf ngħaddu minn momenti mhux hekk ta' dlam u jisu ngħidu jisu nsewni, ma tafx kif. Imma fil-verità mhux hekk. Hekk Alla ħalaqna bi pjan sabiħ ħafna, mhux biss lil Marija imma anke lilek. Għalhekk jieqaf illum feluq snin Marija biex tiċċelebra il-fatt li hija rigal kbir għalina. Imma ħallija tgħidlek ukoll lilek li inti għażiża quddiem Alla, kemm hu sew li inti teżisti. Hekk imbagħad għandna dil-kelma ċokon, Betlem, ċkejkna, Marija li tgħid fil-Magnificat tagħha fit-tifħir lil Alla, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej għax għamel miegħi ħwejjeġ kbar jien li jien ċkejkna fiċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek. Hekk Marija mhux titkabbar, hekk mija umli. Imma fl-umiltà tagħha tant kienet kuraġġuża, l-umiltà tagħha ma waslitix biex tintelaq biex tarmi lilha nnifisha, anzi biex ħarġet b'kuraġġ kbir ma tibżax tilqa l-kelma tal-anġlu, tibżax Marija, hekk il-mulej se jkun miegħek, tieħu din ir-responsabbiltà kbira li tieħu ħsieb il-Ġesu li bent Alla li sar bniedem, il-kuraġġ li toħroġ onqa hekk għan-nies fost l-oħrajn li tmur għand Eliżabetta li tgħin il-koppja ta' Kana, imma wkoll li tieqaf anke fl-eqqel tas-salib. Mhux biss ma' Ġesu, imma ma' kull salib tal-bniedem, kemm inħossuha qrib. Hekk anke Malta għandna din l-għoża lejn Marija hija wkoll timxi magħna fid-duluri tal-ħajja. Hekk l-umiltà tagħha tagħmilha bniedma kuraġġuża ħafna li tmitt tonqa. Hekk għaliex mimlija balla. Hekk għandna naraw messaġġ importanti ħafna għalina. Hekk forsi t-tentazzjoni tkun li jisu fil-ħajja jirnexxi minn jitkabbar minn mimli bih innifsu. Hekk imma l-istedina ta' Marija hija mhux li titkabbar u tumilja lil ħadd ieħor, imma li tkun umli u terfa' lil ħadd ieħor. Kemm hi sabiħa meta ssib nies li hekk għandhom kwalità sabiħa ixini, x'hemm kwalitajiet ta' min irid imexxi. U hemm kwalitajiet pereżempju ta' min jieħu ħsieb, kwalitajiet ta' min jaf isajjar, u x'inhu. Imma l-kwalità li għandek tista' tuża biex tiftaħar u twaqqaċċajt il ħadd ieħor. Jew inkella tista' tuża biex terfa' lil ħadd ieħor, biex ħadd ieħor jista' jqum fuq saqajh. Hekk Marija llum fiċ-ċokon tagħha tant tallimna, tant għamlet ġid lil nies, tant għenet li l-nies jerġgħu qumu fuq saqajhom jagħmlu kuraġġ anke fid-diffiċli tal-ħajja. Hekk jew nitolbu lil mulej ukoll jispirana li aħna wkoll inkunu mimlijin balla biex mhux inkunu mimlijin bina nfusna imma ngħinu lil ħadd ieħor iqum fuq saqajh. Kemm hawn nies li għandhom bżonn spalla, kemm għandhom bżonn kelma ta' ġid, kemm għandhom bżonn tbissima biex ikunu jistgħu mexjin fil-ħajja. Ejjew ukoll infaħru lil Alla. Hekk għal dan kif iseħħ anke fit-triqat tagħna. Hekk dal-aħħar familja li tilfu xi ħadd għażiż għalihom apprezzaw kemm il-ġirien kienu qrib, ta' kemm waqfu magħhom, ta' kemm saru jisom familja aktar kbira. Hekk kemm nagħmlu ġid il xulxin meta nkunu umli u nkunu kuraġġużi biex nerfgħu lil xulxin. Hekk fl-aħħar nett smajna din il-lista ta' ismijiet, hekk storja sħiħa biex Alla jsalva l-bniedem. Storja li fiha tluħ nżul, żbalji, nies li għamlu żbalji kbar, anke dnubiet kbar, waħda mill-nisa, mill-ftit nisa li msemmija hemmhekk hija li David nissel lil Salamun mill-mara ta' Urija. Hekk Alla jidħol f'din l-istorja mħawda ma biex isalva. Hekk Marija qiegħda f'din l-istorja kollha biex Alla isalva lill-bniedem. Hekk Marija mhux biss qrib tal-istorja tal-poplu Ludi ma wkoll qrib tal-istorja tal-poplu Malti. Hekk għandna wkoll l-istorja tagħna u għalhekk anke dil-ġurnata nsejħula l-Vitorja. Għaliex niċċelebraw rebħa, mument fejn terġa' tqum fuq saqajk. Il-Papa Franġisku jgħid il-Vittorja hija r-rebħa
hija ta' dawk li jqumu mill-ġdid bla ma jiskoraġġixxu ruħhom. Il-vittorja r-rebħa hija ta' dawk li jqumu mill-ġdid bla ma jiskoraġġixxu ruħhom. Hekk Marija tidħol fl-istorja tal-bniedem li għandha wkoll l-iżbalji tagħha u tatina lil Ġesu li jgħinna nerġgħu nqumu. Hekk bil-maħfra tiegħu, bil-modrija, imma wkoll bil-kuraġġ ħalli nażlu dak li huwa sewwa. Hekk il-Papa hekk ikompli jgħid f'dinja fejn il-valuri importanti qed jiġu mormija, fejn kollox jissu tista' tarmih, fejn ħafna jibżgħu jagħtu kelma għal ħajjithom, ħafna jibżgħu jieħdu pen bis-serjetà għal ħadd ieħor, Marija tinkoraġġina biex inkunu perseveranti, biex ma naqtawx qalbna, biex nagħmlu l-għamil it-tajjeb, nażlu t-tajjeb, għax dak jibni l-pajjiż. Li nżommu l-kelma meta tagħti kelma żomma, hekk ħalli ħadd ieħor jista' jistrieħ u jserraħ fuqek. Nitolbu l-Mulej permezz tal-Marija jgħinna ngħixu l-fedeltà. Bħalma Alla kien fidil mal-poplu Malti, hekk huwena biex nirbħu dak li seta' ikisser, dak li għamilna Maltin, dak li għamilna sbieħ, dak li għamilna tina kwalitajiet u valuri li jagħmluna bnedmin onja. Hekk jew nitolbu li aħna issa nożżuh dan il-wirt u naraw li ngħadduh il ta' warajna. Hekk ir-responsabilità, l-perseveranza li nożżu tajjeb u nżommuh. Hekk jew nirringrazzjaw lil Mulej għal din il-festa. Tat-twelid li jgħinna narfu kemm aħna prezzjużi, kemm hu sew li inti teżisti. Nirringrazzjaw lil Mulej għaċ-ċokon li qed isomna umli biex jagħmilna kuraġġużi ħalli nerfgħu lill-oħrajn. Nirringrazzjaw lil Mulej li salva l-istorja anke tagħna l-Maltin u tgħinna biex aħna nibnu storja sabiħa, mibnija fuq it-tajjeb, mibnija fuq l-eżempju ta' Marija. Kien ħallu il-preżenza ta' Marija ssaħħaħna fil-fidi, falla, il-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Nqumu bil-wifqa u nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini tagħna. Il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin mal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-set tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnu. Fit-tielet jum għamel bejn l-imwiet skont il-kodba mazza. Semaw qiegħed fuq l-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja. Ġej mill-Missier jum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Iben. U li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet. Ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċja kbira fil-fedeltà li Alla għandu lejna, nresqulu wkoll il-bżonnijiet, il-ħajja tagħna, tal-biet tagħna. Kiew nitolbu l-ewwel nett tal-Knisja madwar id-dinja kollha, hekk biex aħna flimkien mal-Papa nkunu b'din l-għażla li nkunu mimlijin balla biex bħal Marija aħna wkoll inwasslu lil Ġesu lill-oħrajn, speċjalment lil dawk li qegħdin jitħabtu ma' dak li hu diffiċli u dawk li qegħdin ifittxu l-verità. Nitolbu. Hekk kienu jitolbu għall pajjiż tagħna, hekk għal Malta Għawdex, hekk għal kull min jgħix hawnhekk, nitolbu wkoll għal kull min għandu s-servizz tat-tmexxija biex il-Mulej hekk imexxihom bl-erf ħalli jfittxu dak li hu tassew ta' ġid, speċjalment għal dawk l-nies l-aktar fraġli. Jekk nitolbu għalina l-koll biex nożżu l-wirt li rċevejna u nħarsuh. Nitolbu.
Nitolbu għaż-żgħażagħ, nitolbu l-mulej biex jagħtihom ukoll il-kuraġġ biex bħal Marija li kellha l-kuraġġ li timpenja ħajjitha għal dak li hu sew għal dak li hu veru, hekk huma wkoll isibu eżempji sbieħ li jispirawhom u jsibu wkoll il-kuraġġ li jagħtu ħajjithom għal ħaddieħor. Nitolbu. Hekk nitolbu għall-ommijiet kollha, hekk dawk li ukoll taw ħajja biex il-mulej jmexxihom lilhom u hekk il-missirijiet, hekk fit-trobbija, fir-responsabilità. Hekk impoġġu quddiem Alla wkoll hekk il dawk li tilfu t-tarbija tagħhom biex il-mulej jagħtihom is-sabar u l-kuraġġ. Nitolbu. Nitolbu wkoll għal ħutna li qed jitħabtu mal-mart, li qegħdin l-isptar, li qegħdin fid-djar tal-anzjani jew f'postijiet oħrajn fejn ma jistgħux jingħaqdu mal-komunità nisranija, mulej gberikhom, kun magħhom għatihom is-saħħa li għandhom bżonn, għin il dawk kollha li jakkumpanjawhom fil-mart, il-professjonisti u l-familjari, hekk wejn lilna wkoll biex inkomplu nkunu nies ta' solidarjetà. Nitolbu. Ilqa' missier Qaddis dawn it-talbiet u talbiet oħrajn li hemm f'qalbna, kompli mliena bil-ferħ tal-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu biex is-sagrifiċċju tagħna ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes ix-xbubija ta' ommu, inaddafna minn ħtijietna u jagħmel li din l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. U nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-twelid ta' Marija dejjem Verġni li nislet li ben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-koll ferħana jifaħruk is-smewwiet mas serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna, waqt li bil-qima intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Li Alla tal-eżerċiti, smewwiet u l-art mnija bil-glorja tiegħek. Għandna fil-għoli tas-smewwiet, nbierek minn ġej fis-semen mulej. Sanna fl-għala tas-smewwiet.
Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull quddussija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Bħala ulied tant eżis għal Alla l-Missier, ejjew nitolbu flimkien it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalin. La ddaħħalniex fit-tiġrib, eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu inti lill-Apostli għedtilhom inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi id-dnub tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Ara x-xeba jkollha iben li jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Nitolbu. Tifraħ mulej il-Knisja tiegħek bil-mister qaddisa li bihom inti saħħaħta u titenna bit-twelid tal-Verġni Mqaddsa Marija li mela id-dinja kollha bit-tama u bih żerna għalina il-jum tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. tal-lum minn din il-kappella tal-Madonna tal-Vitorja fl-inħawi ta' Ħassajiet Birkirkara. Din il-kappella nbniet fis-seklu 17 u ħadet post kappella eqdem minna li b'dikriet mill-Isqof Kaljares fis-seklu 16 twaqfet milli tintuża minħabba li kienet fi stat ħażin. Din imbagħad inħattet kompletament biex seta' jittieħed il-ġebel mill-barriera ta' qudiema sabiex tkompli tinbena l-Knisja ta' Santa Marija magħrufa bħala l-Knisja l-Qadima. Il-festa tal-lum tiġi ċċelebrata fil-Gżejjer Maltin fġieħ Omna Marija Bambina, l-Isla, in-Naxxar, il-Mellieħa u x-Xara Għawdex. Illum niċċelebraw ukoll Jum il-Vitorja, festa pubblika li tfakkar ir-rebħa tal-Maltin fuq l-Ottomani fl-assedju l-kbir fl-1565. Qabel intemmu din ix-xandira, infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta biex tkompli tagħti s-sapport tagħha lil persuni u l-familji fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-festa tajba.